Dinja l-poddara numru 503 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddara l-lum se nisimgħu minn The Capitals Band, Bernie and Pod, xi ħaġa minn l-Espresso, Antonio Olivari u Amber. U biex nibdew l-lum għandna din minn Odyssey. Kienet lejla kisa ħafna 3 ijiem wara il-Milied. Ħadni nikol ġo fossa bih, ġrejna u dorna kontra r-re. Et li klim li l-lum insejt ma nibqa niftakar dak il-lejl. Kem xtaqt l-erġajna nżilna dak it-taraġ dik ir-rampa għal-quddis. Kem xtaqt l-erġajna għexna dak il-lejl fejn il-memorja sparixxiet. Għal-kem illum intlaqt jien xorta rridlek l-isbaħ xewqat għal żmien il-Milied. Dakinhar metet li kemm għadda żmien. Tfel ħassejt xi nħarstek f'qalbi daħlet moħħi intilef x'imkien. L-arloġġ ma ħenx għalina lura tlaqna fiskit taqta' u b'sikkina. Qomt nistenna il-messaġġ, qomt mimlija bil-kuraġġ. Erġajna għexna ftit mill-ħajja, ftit mill-ħelwa tal-passat. Għalkemm illum intlaqt jien xorta rridlek l-isbaħ xewqat għal żmien il-Milied. L-isbaħ xewqat li semmijaw segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Illum għaltqajna għal numru 503 f'din is-sensiela hija l-edizzjoni speċjali għal Milied 2017. L-ewwel waħda hawnhekk is-silta li smajna hija mingħand Odyssey u l-isbaħ xewqat kif fil-fatt kien l-ewwel kliem li kellna mal-poddata tal-lum. Dattari bħal dejjem, volja hija l-edizzjoni tal-Milied permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. U ngħaddu mill-ewwel għat-tieni silta niftakruha oriġinarjament mingħand Tramps, il-kanzunetta ta' Dominic Gregg, il-festa tal-Milied.
The Capitals Band mek mela minn Għawdex u il-festa tal-Milied. Permezz ta' dik il-website li semmilkom dejjem u li diġà semmejtilkom jiġifieri ToniSant.com hemm mod biex tagħmlu kuntatt miegħi naħseb li probabbilment issa għal din l-edizzjoni tal-Milied huwa il-mod preferit tiegħi biex tistgħu anke tawgurawli għall-Milied jekk tixtiequ jiena nawguralkom dejjem lura anke jekk ma tawgurawlix permezz ta' ToniSant.com tistgħu ssibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram, il-YouTube minn fejn din il-poddata toħroġ edizzjoni video għalija f'kull edizzjoni. Imma ikomplu għaddejjin baktar materjal smajnijom diġà ftit tal-ġumatilu f'din is-sensiela ta' poddati duo ġdejt li jismu Bernie and Pod ħarġu waħda dal-Milied ukoll jisimha Intu jien dal-Milied. Ftakar fit-puliti f'dawk il-ġranet tal-Milied kulħadd kien ferħan li ġara ħalli nżejnu l-klassijiet mill-iskola għad-dutrina forsi nirbħu xi bambin wara ġirja l-għand il-nanna biex tagħtina biskuttin. Imma illum għadda ftit żmien it-tfulija bitriħ mingħajr waqfien. Il-Milied jiġi kull sena ġvalurandi fost il-ġemma kun intlit mis-sellada f'dal-Milied. Abbatin il-kol nintaqgħu għal-qudiesa tal-Milied wieħed minna jgħid il-pridka hija nisimgħu fl-iskiet wara l-ura ta' minn ġabru tazzate u xi pudina imbagħad wara taħt is-siġra naraw x'rigar seritina. Imma illum għadda ftit żmien it-tfulija bitriħ mingħajr waqfien. Il-Milied jiġi kull sena għal xi ħud jaqbeż dema kun intlit mis-selfer tal-Milied. Għadda ħadd ma jerġa' jġib iż-żmien it-tfulija tal-imħabba isa fjura fl-isbaħ ġnien iżda f'qalbna nibqgħu nozzu il-memorji u drawiet żmien li jibqa' jgħixu qalbna żmien li nessi kull inkwiet. Imma illum għadda ftit żmien it-tfulija bitriħ mingħajr waqfien. Dan iż-żmien tal-Milied insa l-firda insa l-ġlied kun intlit mis-sellada f'dal-Milied. Dal-Milied Intu jien dal-Milied flimkien dal-Milied nagħtu l-kol dal-Milied. Intu jien dal-Milied hemmhekk mela minant Bernie and Pod u jkolli ngħid illi probabbilment għal dan il-Milied tkun is-silta li tibqa' tindaq anke fis-snin li ġejjin. Dan ifakkarni biex norbtu wkoll mal-Multi Music Memory Project li sibuh fuq m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation fejn issibu wkoll lista sħiħa li qegħdin nippruvaw nikkompilaw flimkien magħkom ta' kanzunetti u diski wanjiet ta' żmien il-Milied illi huma jew Maltin jew minn Malta jew nkella mingħand nies illi għandhom xi konnessjoni ma' Malta b'xi mod jew ieħor. U allura stanka tidħol fil-lista din li ġejja issa hija kunċett ta' Wayne Aquilina għal programm tiegħu Espresso. B'diversi kantanti u mużiċisti kollaboraw magħhom, kompożizzjoni ta' Dominic Cini u Emil Kalleja Baylis hawnhekk. Inħalluh jinxtaq. Ninċabru l-kol flimkien f'tasmin mill-isbal
nibdew mill-ġdid. Inħalluh jinxtar ġewwa qalbna daw, nifirħu illi sibna paċi u snin. Inħalluh jinxtar jitkebbeż in-nar li jinbidel f'enerġija u kuraġġ. Niftakru f'min f'dal-jiem waħdu jinsab. Namlu mezza biex ma nitilqux. Nixu verament aħna tansara. Naħdmu ħalli kulħadd dejjem żgur ikun kuntent. Inħalluh jinxtar ġewwa qalbna daw, nifirħu illi sibna paċi u snin. Inħalluh jinxtar jitkebbeż in-nar li jinbidel f'enerġija u kuraġġ. Bosta nħadnu l-użanzi ħajjin fi djar Maltin. Iħejju waqt il-festa Ħassibna ġestu bambin. Inħalluh jinxtar ġewwa qalbna daw, nifirħu illi sibna paċi u snin. Inħalluh jinxtar jitkebbeż in-nar li jinbidel f'enerġija u kuraġġ. Inħalluh jinxtar jitkebbeż in-nar li jinbidel f'enerġija u kuraġġ. Fost il-kantanti jemmek li għedin nħalluh jinxtal maħħom għanna l-Janis Manjon, il-Anna Zoppardi, Ina Robnic u Franklin Kalleja fost diversi oħrajn, u rajtu fuq il-kitarra u kol probabilment jemmek l-Aldo Spiteri. Imma mux kullħat il-Milied jiċċelebra jew jaħseb fih b'dan il-mod. Forsi silta illi jiena lanqas talija njorbota mal-Milied, imma ma naħsibx illi minn ħariġa jorbota mal-Milied hija din il-ġdida minn Antonio Olivari. Din hija id-dinja li naf jien. sissa jidher li spiċċat. Id-dinja li niftakar u li kultant niġi f'dubju eżistiet ċissa spiċċat. Għamilt 5 minuti nħares lejn dak li fadal, lejn is-sema griża li donna donat.
xi ħaġa differenti li ma tistax terġa' tiġi kif kienet. Lejn is-sema li xorta se tkompli ddina dak li dejjem tat. Id-dinja l-għana fien mela-mek minant Antonio Olivari. U nkomplu bid-doza ta' realtà imma forsi aktar ma' Milied xiftit tradizjonali. Din id-darba verżjoni ġdida tal-lanja tradizjonali Maltija ninnila tibki xiżjed tal-żmien il-Milied minant Amber. Ninnila tibki xiżjed ninni Ġesu Rabta mal-mżungu miexin emmek u l-ħajr l-parroċċa tal-Kalkara minn Amber u l-verżjoni taħta ninnila tibki xiżjed, għana niġift bim tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Qabel ħallikom fakkarkom li d-dettalji u l-kontatt bħal dejjem huma permezz ta' ToniSant.com u żemma nerġgħu niltaqgħu għal l-edizzjoni li jmiss li tkun naturalment edizzjoni regolari f'din is-sensiela ta' poddati jiena minn qalbi nixtieqilkom l-isbaħ xewqat u bħal dejjem is-saħħa.